Il-Fond Monetarju Internazzjonali ta' ċertifikat pożittiv ieħor lil pajjiżna. Dan hu t-tielet rapport pożittiv li sar fuq pajjiżna f'ġimgħa waħda biss, wara r-rapport tal-Aġenzija ta' Kreditu Moody's u tbassir ekonomiku tal-Kummissjoni Ewropea. L-esperti tal-IMF qalu li pajjiżna esperjenza tkabbir ekonomiku qawwi fl-aħħar snin u li politika fiskali prudenti u riformi strutturali għenu sabiex jiżdiedu l-impjiegi u seħħ tisħiħ soċjali. L-IMF qed ibassar li r-rata ta' tkabbir se tkompli tkun sostnuta bis-saħħa tad-domanda domestika li se tibqa' sostanzjali. Ir-rapport innota li għall-2019 pajjiżna se jagħmel surplus għar-raba' sena konsekuttiva u li l-bilanċ strutturali mistenni jkompli jaqbes il-miri tal-Gvern. Dan mistenni niżżel id-dejn tal-pajjiż taħt il-45% tal-ġid nazzjonali, kważi nofs il-pis li kien hemm fil-bidu tal-2013. Fil-waqt li faħru il-qagħda fiskali tal-Gvern, l-esperti tal-IMF irrimarkaw il-bżonn li jitkomplew miżuri diretti sabiex isaħħu l-inklużjoni soċjali. L-IMF sostniet ukoll il-bżonn li l-Gvern ikompli bil-proġetti ta' investiment infrastrutturali. L-esperti internazzjonali faħru wkoll il-miżuri li qed iwasslu biex aktar nisa jidħlu fid-dinja tax-xogħol, filwaqt li nutaw li bidliet fil-qasam tal-edukazzjoni u t-taħriġ għandhom il-potenzjal biex itejbu il-ħiliet tal-ħaddiema. Fis-qarrija il-Gvern laqa' it-tielet rapport pożittiv f'inqas minn ġimgħa u qal li se jkompli jwettaq il-programm komprensiv tiegħu ta' tisħiħ ekonomiku, istituzzjonali u soċjali. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna qal li se jkompli jaħdem biex jinżammu dawn ir-riżultati fil-waqt li jsaħħaħ isem pajjiżna. Il-Gvern huwa determinat illi dak li ottjenejna nżommuh, però fl-istess ħin se jara illi f'dik li hija governanza u dik li hija good name, reputazzjoni ta' Malta se jaħdem bl-almu tiegħu kollu biex jilħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.